Matul is-sena li għaddiet f'pajjiżna saru 304 ċikli tal-IVF, 229 minnhom saru fl-Isptar Mater Dei, filwaqt li 75 ċiklu saru fis-settur privat. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Awtorità għall promozzjoni tal-embrijun li juri kif minn dawn iċ-ċikli kienu 66 li waslu għal tqala, jiġifieri persentaġġ ta' 21.7%. Minn dawn 12 mara sofrew korriment, 22 kellhom tarbija, filwaqt li 32 għadhom qed jistennew tarbija. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fisser kif il-politika tal-Gvern li introduċiet is-servizz tal-IVF mingħajr ħlas fl-Isptar Mater Dei qed tagħti l-opportunità lil aktar koppji biex isiru ġenituri. Din is-sena li għadha kemm għaddiet kellna il-fuq minn 300 ċiklu ta' persuni, ta' koppji li għamlu l-IVF ġewwa pajjiżna. L-maġġoranza kbira 230 minnhom ġewwa Mater Dei. Dan ovvjament ikompli juri li l-policy li ħal-Gvern meta beda jintroduċi s-servizz tal-IVF minn ħlas kienet policy tajba tħalli l-frott tagħha. U fil-fatt madwar 18-20% ta' daw il-ċikli waslu fit-twelid. Matul l-2017 twildu 48 tarbija li minnhom 24 kienu bniet u 24 kienu subien. Trabi li twildu minn ċikli li saru bejn April u Novembru tal-2016. Dan ifisser li t-total ta' trabi bl-IVF minn ċikli li saru fl-2016 kien ta' 62 li minnhom 29 kienu bniet u 33 subien. Dan fil-waqt li minn ċikli li saru fl-2017 diġa twildu 28 tarbija, 13 il-tifel u 15 il-tifla. Mistennija jitwildu 36 tarbija oħra minn ċikli li saru fl-2017 biex bekk it-total ta' trabi li jkunu twildu b'ċikli ta' IVF li saru matur l-2017 mistenni jkun ta' 64 tarbija. Bil-Gvern wara lajt se jkun qed jiddiskuti emendi fil-liġi tal-IVF bilan li dawk il-koppji li jixtiequ tarbija ikollhom aktar opportunitajiet. Emendi li bħalissa nkunu qegħdin niddiskutu anke internament kemm fil-grupp parlamentari kif ukoll fil-kabinett huma maħsuba biex nagħtu aktar opportunitajiet in-nisa li jkollhom l-għażla jekk irid ikollhom isiru ommijiet ikollhom xarbija jew le, kemm bil-avvanzi fix-xjenza li qegħdin jiżviluppaw kif ukoll bil-mod li llum aħna narfu illi m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni fejn jidħol drittijiet ta' persuni skont l-orjentazzjoni sesswali tagħhom anqas fejn tidħol trattament mediku bħal huwa trattament tal-infertilità.